xiddi l-ġmiel ta' wiċċek, inti s-sebbaħ mill-ħolqien, jisalmulek l-art wis-sema. L-oħla l-sin, ja mulejja nisik ħaj, għalix int tal-ħajja s-sid, fik is-seta, fik il-ħnira, int fawwara ta' kull ġid. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħut nixtieqilkom l-għodwa tajba, inġbarna biex niċċelebraw l-Ewkaristija, eżis ħutej, f'dawn l-aħħar ġranet tas-sena liturġika. Meta ngħidu s-sena liturġiku x'hekk hija l-kalendarju taċ-ċelebrazzjonijiet fil-Knisja li huwa mibni prinċipalment fuq iż-żewġ festi l-kbar tagħna l-Miliet u l-Għid. Bi-żmien ta' tħejjija tnejn, l-Avvent u r-Randan u żmien ta' ċelebrazzjoni li huwa żmien il-Miliet u żmien il-Għid. Imbagħad għandna żmien twejl ta' matul is-sena li issa jispiċċa nhar is-Sibt u l-Ħadd kalla jrid nibdew sena liturġika ġdida bl-ewwel Ħadd tal-Avvent. Ejjew għalhekk iżiskuti hekk kif il-mulejjenna permezz ta' ċelebrazzjonijiet liturġiċi tagħna biex nidħlu fil-fond tal-misteru tas-salvazzjoni tagħna mibni fuq Kristu, Ġesu iċ-ċentru. Hekk f'dan il-jum nixtieq inħeġġixkom l-ewwel qed ninsewx il-ħamejs u x'hekk il-jum li fih Ġesu tagħna l-Ewkaristija ta' dan ngħidulu grazzi minn qalbna l-ikbar rigal li seta' jagħtina għax fih jagħtina lilu nnifsu eżis ħutej. Nitolbu wkoll għall-qdusija tas-saċerdoti, tar-reliġjużi, tal-missjonarji, nitolbu għall-vokazzjonijiet, nitolbu għall-familji tagħna x'hija l-familja, il-benniena jew l-art li fiha tinżera il-vokazzjoni, iż-żerrija tal-vokazzjoni. U eżis ħuti f'dawn il-ġranet qed nagħmlu talba speċjali ħafna għall-Papa. Sejr jibda vjaġġ ġewwa t-Turkija u anke l-Lebanon, għandu bżonn ta' ħafna talb tan huwa vjaġġ importantissimu li fih se jżur il-Patriarka ta' Kostantinopli, jiġifieri il-kap ħanejdulek tal-Knisja Ortodossa. Hekk nitolbu ħafna biex il-mulej iressaq dejjem lejn xulxin il-Knisja Kattolika u Ortodossa. Ma ninsewx li il-Knisja Ortodossa u l-Knisja Kattolika kienu Knisja waħda sas-sena 1054, meta sfortunatament kien hemm il-firda. Għalhekk nitolbu biex il-firda fost l-insara li hija ta' skandlu quddiem id-dinja tintrebaħ u dawk kollha li jistqarru lil Ġesu għall-mulej, Ġesu għas-Salvatur, Ġesu Alla magħmul bniedem, ikunu maqudin fl-imkien familja waħda. Ħanieqfu ftit fiskiet u lill-mulej noffrulu nitolbuh skużawni jaħfrilna ħtijietna fi ftit mumenti ta' skiet. Int li għaddejt minn fostna tagħmel il-ġejt u tfarraġ u taħfer lil kulħadd mulej ħniena. Int li ma tridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix, Kristu ħniena. Int li dejjem toffri lilek innifsek lill-Missier b'sagrifiċċju għall-fidwa tagħna mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejna noffru dan is-sagrifiċċju tal-Qudies għal ruħ oħtna Mej Buħaġar. Nitolbu. Anqal mulej ir-rieda tal-fidili tiegħek biex jitħejjew dejjem aħjar ħalli jagħmlu frott ta' emejjel qaddisa u jkollhom dejjem il-għajnuna tat-tieba tiegħek bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Danjel.
F'dak iż-żmien b'saħħna kbira fuqhom xi rġiel ġrew flimkien għal ħdejn Danjel u sabuh jitlob u jfaħħar lill-Alla tiegħu. Bla telf ta' żmien resqu quddiem is-Sultan ifakkruh bl-interdett u qalulu: Sultan, mhux int kont li ffirmajt id-digriet biex jekk xi ħadd fi żmien 30 jum jitlob xi alla jew il-bniedem ieħor ħliefek jixtuh fil-ħofra tal-iljuni? U s-Sultan wieġeb: l-ordni li għadu sħiħ skont il-liġi tal-poplu tal-Medja u l-Persja li ma tistax titħassar. Imbagħad qalu lis-Sultan: dan Danjel wieħed mill-turufnati Lut l-atakas tiegħek, Sultan, u lanqas tad-digrit iffurmat minnek għax baqa' jitlob 3 darbiet kuljum. Is-Sultan sewwet qalbu ħafna meta sema dan u għamel il-ħsieb li jeħles lil Danjel sa nżul ix-xemx kien għadu jħabbel moħħu biex jara kif jeħilsu. Imma dawk l-irġiel marru jiġru b'saħħna fuqhom flimkien għalant is-Sultan u qalulu: kun naf, Sultan, li skont il-liġi tal-poplu tal-Medja u ta' Persja ebda digrit jew ordni ma jista' jitbiddel jekk ikun sar mis-Sultan. Imbagħad is-Sultan ta' ordni biex iġibu lil Danjel u tefgħuh fil-ħofra tal-iljuni. U s-Sultan qabatu qal lil Danjel: ħajjeħilsek Alla tiegħek li lilu dejjem taqdi. Resqu l-ġebla għeduha mad-daħla tal-ħofra u s-Sultan għamilha fuqha l-marka bis-siġil tiegħu u s-siġil tal-gbarat tiegħu ħalli malli jinbidel xejn minn dak li hu ddeċieda fuq Danjel. Imbagħad is-Sultan telaq lejn il-palazz tiegħu. Il-lejl għaddih sajjem u nas ħarab mixfar għajnejh. Imma ma ġabulu l-ħadd biex iderilu. Filgħodu s-Sultan qam kmieni mas-sebb u ħaffef u mar lejn il-ħofra tal-iljuni. Kif wasal ħdejn il-ħofra, s-Sultan sejjaħ lil Danjel bleħen imnikket u qallu: Danjel, għaddej ta' Alla l-ħaj. Kellu l-ħila jeħilsek mill-iljuni dak Alla li lilu dejjem taqdi. U Danjel wieġeb lis-Sultan: Jalla tgħix għal dejjem, Sultan. Alla tiegħi bat l-anġlu tiegħu jagħlaq ħalq l-iljuni biex ma jagħmluli xejn, għax huwa sab li jien kont bla ħtija, mhux biss qudiemu, iżda wkoll quddiemek, Sultan, għax jien m'għamilt xejn ħażin. Is-Sultan feraħ ħafna b'dan u ordna li jtellaw lil Danjel mill-ħofra. Tellaw lil Danjel mill-ħofra u sabu li ma kien ġratlu ebda ħsara għaliex hu kien it-tama f'Alla tiegħu. Imbagħad b'ordni tas-Sultan qabdu lil dawk l-irġiel li kitbu fuq Danjel u xeħtuhom fil-ħofra tal-iljuni. Lilhom lil uliedhom u lin-nisa tagħhom u anqas biss laħqu messew il-qofra li l-iljuni ma farkulhom qadamhom. Imbagħad is-Sultan Djarju kiteb lil kull poplu ġens u l-sin li jagħmlu fuq l-art kollha u qalilhom: Slim bil-kotra qalilkom, qiegħed nagħmel dan id-digriet biex fl-art kollha li fuqha jiena nsaltan kulħadd għandu jibża u jitried quddiem Alla ta' Danjel, għax hu Alla l-ħaj ta' dejjem li s-saltna tiegħu ma tinqeritx u l-ħakma tiegħu ma ddumx sal-aħħar. Minnu l-ħelsien u s-salvazzjoni u jagħmel il-mirakli u l-eġubijiet fis-sema u fl-art. Kienu li ħeles il-Danjel mill-iljuni. Il-kelma tal-mulej. Najdu flimkien faħru u għolluh fuq kollox għal dejjem. Birku nidaw borra il-mulej, birku silġ u bart il-mulej.
faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Birku ġlata u silġ il-mulej, birku rjielet u l-ġranet il-mulej, faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Birku dawl u dlam il-mulej, birku beraq u sħab il-mulej, faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Ħadbirek l-art il-mulej, ħadfaħru tollih fuq kollox għal dejjem. Faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Alleluja, alleluja, alleluja. Għaw qalbkom u erfaw raskom għax il-fidwa ta'kom fil-qrib. Alleluja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: meta mbagħad taraw lil Ġerusalemm magħluqa minn kull imkien bl-eżerċti, tkunu tafu li l-qerda tagħha tkun waslet. Ħajaħarbu mbagħad lejn il-muntanji dawk li jkunu fil-Ludija u jitbedu minna dawk li jkunu ġo nofsa u ma jerġgħux lura fija dawk li jkunu fir-raba, għax dawk ikunu jiem il-kastejk li fihom iseħħ kull ma hemm miktub. Ja ħasra għalihom in-nisa li f'dawk il-jiem ikunu tqal jew irreddew, għax hemm gbejr jaqa' fuq il-pajjiż u korla fuq dan il-poplu. In-nies joqgħu taħt il-qilla tas-sejf u jittieħdu l-sira fost il-pagani kollha, u Ġerusalemm tibqa' tintrefes taħt saqajn il-ġnus sa ma jkun għadda żmien il-ġnus. U jkun hemm sinjali fix-xemx u l-qamar u l-kwiekeb, u l-ġnus fuq l-art b'qalbhom ittaqtaq ma jafux x'jaqbdu jagħmlu minħabba l-ħsejjes tal-baħar u tal-imwieġ. In-nies ruhom ħierġa bil-biża' billi jobsru xi jkun ġej fuq id-dinja, għax il-qawwiet tas-smewiet jitqalbu. Mbagħad jaraw lil bin il-bniedem ġej fi sħaba b'qawwa u glorja kbira. Meta jibda jseħħ dan kollu, qawwu qalbkom u erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Il-kelma tal-mulej it-tifħir bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Wieħed kittib famuż ħafna Amerikan, Fulton Sheen, li kien ukoll l-Arċisqof Awżiljarju ta' New York, darba minnhom qal li x-xitan ikun l-iktar f'saħħtu meta xi ħadd ma jemminx fih. U hekk hu. Għax kif jgħidilna l-Malti bniedem avżat, nofsu armat. Ma rridx nagħtikom l-impressjoni li hu gost nitkellem fuq ix-xitan. Però forsi waħda mill-ikbar problemi li qegħdin naffaċċjaw fi żmienna huwa proprju dan li qegħdin ngħidu. Li ħafna m'għadhomx jemmnu fl-ispirtu ħażin. Eżis ħut ix-xitan jeżisti ta'. U x-xitan huwa brikkun ħafna. Ix-xitan ikun jaf x'inhuma il-weak points tagħna, id-djufijiet tagħna, u hemmhekk jattakkana. Pereżempju, arma qawwija ħafna li juża x-xitan kontra tan hija l-għejra. L-għejra nħossuha lkoll kemm aħna fis-sens li x-xitan għandu ħabta. Jurik lil xi ħadd u jurik li tispikka fih xi kwalità tajba li jkollu. Wiġġanna nqabblu lilna nfusna miegħu. Hija xi ħaġa li Alla ma jridiex dejn eżis ħuti għaliex. Għax Alla m'għandux photocopiers, aħna maħna kopja ta' ħadd. Kulħadd għandu kwalitajiet tajba, kulħadd għandu kwalitajiet tajba differenti għalhekk id-dinja sabiħa u x'hekk. Kieku kulħadd għandu l-istess kwalità kieku ma ngħixux. Però l-għejra dik hija meta
aħna nqablu kwalità tajba xi ħadd ma' difett fina. U allura meta npoġġu lilna nfusna taħt ħaddieħor hija normali li ħanħossu lejra. U għalhekk eżiskuti dan qegħdin ngħidu biex noqogħdu ħafna attenti. Meta jiġri dan iridu nindunaw ewwel ħaġa naċċettaw li qegħdin inħossu lejra. It-tieni rridu eżiskuti nindunaw li hija tentazzjoni. Għax kun qogħdux attenti x-xitan jagħmel ħerba minna ta' eżiskuti lejra qattila. Lejra taqla l-kalunji, lejra tkisser il-familji. U għandu responsabilta kbira ħafna minn ħalli lejra twaslu għal azzjonijiet ħżiena eżiskuti quddiem Alla. Responsabilta kbira ħafna ta'. Dan għalfejn qed ngħidulkom. Għax l-ewwel qari li smajna llum hija storja ta' ejra ta'. Mela il-poplu talla kien skjaf il-bot minn pajjiżu fejn l-ewwel kien hemm is-Sultan Nebukadnezzar li kien attakka lil Ġerusalemm u l-bliet tagħha fis-sena 587 qabel Kristu. Imbagħad ikun hemm dawn l-erba' żgħażagħ, Daniel, Misael, insomma tnejn l-oħra nsejthom bħalissa x'isimhom erba' żgħażagħ Lut, li Alla jinqeda bihom biex anke hemmhekk juri l-kobor tiegħu. L-ewwel jinterpretaw il-ħolma ta' Nebukadnezzar, smajnija tal-ġranet dik l-istatwa kbira li imbagħad tinqata' ġebla u tfarraka. Imbagħad jinterpreta dik id-dera li ra ibnu Beltessar dik li tikteb mena tekel Perizin u xek. U imbagħad jinqatel is-Sultan Beltessar jieħloq floku Darju li smajna l-ġrajja tiegħu llum. Darju wkoll kien jirrispettom ħafna l dawn żgħażagħ. Minħabba r-rispett li kellu lejn dawn iż-żgħażagħ ta' oriġini ludija, il-kbarat ta' madwaru weru u jivvintaw storja biex jeqirduhom. U jippjanaw kif jeqirduhom. Iġalu s-sultan joħroġ digriet li ħadd ma jista' jidur Alla barranin għax kienu jafu li dawn jaduraw l-Alla l-veru. U allura mbagħad imorru jiġru fejn is-sultan x'in jarawhom jaduraw l-Alla l-veru, mo speċjali l-Daniel, u ġaluh jitfaħħom f'bejr mimli l-junej. Però Alla jeħles lil Daniel mill-liljuni. Issa ovvjament din hija ġrajja fija nnifisha ma xi tfisser għalina. Eżisuti xi drabi nistgħu aħna wkoll nħossuna fossa tal-liljuni fil-ħajja ta'. Forsi jinnaf nkunu konsegwenza ta' azzjonijiet ħżiena, ta' paroli żejda, forsi nkunu għamilna xi azzjoni tajba u tiġi interpretata ħażin u affarijiet oħra bħal dawn. Però meta nħossuna fil-fossa tal-liljuni jeżisħuti, it-tama tagħna falla għandha mhux tiddajjef imma tissaħħaħ aktar. Kif jallimna Daniel. Daniel li mill-fossa tal-liljuni baqa' jittama fil-mulej u Alla ħelsu. B'tagħlim għalina. Eżisħuti l-kol kemm aħna ngħaddu minn momenti diffiċli fil-ħajja tagħna. Kulħadd jgħaddi minnhom. Fil-momenti diffiċli mhux neħduha kontra Alla ta'. Min jaħodha kontra Alla fil-momenti diffiċli jkun qed jagħti xhieda lilu nnifsu lill-ajru li l-fidi tiegħu ma kienx fidi ġenwina, eżisħuti. Għax il-bniedem ta' fidi ġenwina fit-turufnamenti tal-ħajja jersa iktar u jfittex iktar lil Alla, jitlob iżjed. Jistaqsi għaliex ta' anke Ġesu fuq is-salib. Alla tiegħi għaliex tlaqtnej. Però mbagħad dritt missier nerħi ruħi fidejk. U hekk jagħmel il-bniedem ta' fidi eżisħuti. Jgħaddi kemm jgħaddi minn turufnamenti, jibqa' hekk, ikollu t-tentazzjonijiet li jħoss lil Alla abbandunah, li jħoss lil Alla telqu, però fuq kollox eżisħuti fl-aħħar mill-aħħar jibqa' jittama f'Alla. U ibqgħu ċerti eżisħuti, ibqgħu ċerti li dak Alla li tant iħobbna illum jew għada f'ħinu f'waqtu in his time, mhux meta rridu aħna, meta jridu juri l-kobor tal-imħabba tiegħu lejna. Eżisħuti. U ma jħalliniex ngħaddu u xekk minħall liljuni biex nużaw metafora li smajna fil-qari tal-lum. Dan iwassalna ftit tal-Vanġelu tal-lum ngħid kelma żgħira fuqu, Ġesu qed jitkellem minn ġrajja storika oħra. Ġesu ħabbar u xekk il-qerda ta' Ġerusalemm li seħħet fis-sena 70 wara Kristu. Meta ir-Rumani imxebbejn minn dal-poplu ribelli li kienu il-poplu ta' Alla
jibatu l-armata u jeqirduh totalment, joqtlu ħafna lowt u l-bqija jkaxkruhom fl-eżilju u l-istat ta' Iżrael, il-poplu tal-li jispiċċa jeżisti f'dawk l-inħawi u xekk fl-inħawi tal-Palestina biex niftehmu tal-Art Imqazza jispiċċa jeżisti minn dak iż-żmien. Imbagħad jerġa' jitwaqqaf l-istat ta' Iżrael wara t-tieni gwerra dinjija ara kemm kważi 1900 sena wara. U xekk eżis ħutej. U Ġesu jitkellem minn dak li se jiġri, mhux b'kastejk. Alla ma riex il-kastejk tal-poplu, imma b'konsegwenza tad-deċiżjonijiet tiegħu li ma semgħux mill-mulej, li ma semgħux minn Ġesu, ma għarfux li s-salvazzjoni mhijiex xi ħelsien estern mir-Rumani jew minn dak jew mill-ieħor. Ma ħelsien mill-ikbar battalja li naffrontaw f'ħajjitna żisħuti ta'. Tafu li minn l-ikbar battalja li naffrontaw u xek, mhux battalja ta' barra, li ma ma l-battalja ta' ġewwa, ta' ġo qalbna, dik l-ikbar battalja li naffrontaw, il-battalja kontra tagħna nfusna, il-battalja kontra it-tentazzjoni għad-nub, il-battalja kontra l-ejra u kontra ġibdiet oħra ħżiena, u xek li jagħmlu n-ħsara kien ħalluhom, eżis ħuti. U għalhekk il-mulej imbagħad jinqeda b'din il-ġrajja it-tħabbira tal-qerda ta' Ġerusalemm biex ikellemna fuq l-aħħar tad-dinja. L-aħħar parti titkellem fuq hekk biex jkun hemm sinjali fix-xemx u l-qamar u l-kwiekeb eċċetera. Tant kienet esperjenza kera il-qerda ta' Ġerusalemm li saret simbolu ta' dak li ħajjiġri fl-aħħar tad-dinja. F'kelma waħda l-mulej x'irid jgħidilna. Eżis ħuti kull mawt ta' din id-dinja irid jgħaddi. U rridu nħalluh warajna. Kemm inkunu boloħ jekk nintrabtu żejjed ma' dak li hu ta' din id-dinja. Waħda rridu nieqfu quddiem Alla u niġu ġudikati. Ejjew nirriflettu ftit. U lil mulej ngħidulu mulej, għenna ħa ma nintrabtux iż-żejjed ma' dak li hu ta' din id-dinja, anzi ninqdew bih għal ġittana u tal-oħrajn biex norbtu qalbna biss miegħek u ma' dak li hu tiegħek. Bil-wieqfa kieġobkom? Fl-istennija tal-fidwa sħiħa, il-ħolqien kollu qiegħed iħoss bħal mara fl-uġigħ tal-ħlas, nitolbu lil Alla li għandu l-qawwa iġedded kollox u ngħidu eħlisna nitolbuk mulej flimkien. Min kull biża li jista' jkollha l-Knisja li tiġġedded u dejjem titnaddaf ħalli tgħix b'mod sempliċi l-Evanġelju nitolbu. Min kull firda ideoloġika u politika li toħloq il-vjolenza fost il-popli nitolbu. Mill-ebusija ta' qalb li tingħalaq għal ħtiġijiet ta' ħutna l-aktar fil-bżonn nitolbu. Min kull ma jista' iweġġa lil din il-komunità nisranija u fixkel id-dialogu u l-fiduċja bejn l-aħwa nitolbu. Nitolbu għal-Papa fil-vjaġġ tiegħu, nitolbu għall-laqda fost l-insara, nitolbu eżis ħuti għal-paċi fid-dinja, ma ninsewx lil ħutna l-anzjani, il-morda, il-persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli. Nitolbu għal dawk li jitolbuna, nitolbu għalihom u għal-ħutna kollha li għaddejjin minn xi mument diffiċli fil-ħajja, xi mument mudlam. Nitolbu wkoll għall-qdusija tas-saċerdoti, tar-reliġjużi u tal-missjonarji u għal-vokazzjonijiet u fiskiet lil mulej nofrulu t-talba personali tagħna. U Alla bidu tmiem ta' kollox, għenna nifmu l-pjan tiegħek ta' salvazzjoni u nikkollaboraw b'ġenerożità sabiex il-bnedmin kollha jarfu lil dak li jintibat Ġesu Kristu sidna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u mbit ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin.
Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-diel jew xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna qum li wniedmu quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej minn żuniti u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej dawn l-offerti qaddisa li inti ridna nikkonsagraw lill-ismek u għamel li nobdu dejjem il-kmandamenti tiegħek biex bis-saħħa ta' dawn l-offerti jnoġbu lit-tieba tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfew qlubna l-fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu f'idi ħajja, nistqarru l-qawmien tiegħu b'tama sħiħa, nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla eda. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddejs tas-sewwient mulej, int lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobż radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidej, nħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljon, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għarru ħoħtna Mej Buħaġar. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġini Mqazza, Omm Alla u Omm tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom
infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Eżis ħut il-lejra hija susa li tgerrem il-qalb. F'dik il-qalb fejn tagħmmar lejra ma tistax teżisti l-imħabba. U allura l-bniedem ikun tilef l-iktar ħaġa għażiża. Eżis ħuti. Ejjew nassu kontra tagħna nfusna kontra l-qawwa u xekk kontra t-tentazzjoni għal-lejra eżis ħuti. Għax int għamlilna ħafna ħsara u nitolbu lil mulejjim li jiena bimħabtu għax hija l-imħabba li tfawwar il-qalb, tfawwarha bil-ferħ, tfawwarha bil-paċi u xekk. Ejjew ngħidu bil-qalb it-talba li għallimna Ġesu. Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġri, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħaresx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u l-għaqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. U lej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewtija kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek, eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha ħenjejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej. Ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqf tiegħi. Iżda jitkellmu waħda u ruħi tkun mifejq. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem.
Ngħidulu grazzi bil-qalb lill-Mulej Sisħuti għal din l-Ewkaristija. Nirringrazzjawh ukoll tax-xita li batinna u nkomplu nitolbuh hekk jibatilna din il-barka mis-sema. Nirringrazzjawh mod speċjali tal-Ewkaristija tad-don li jagħtina llum il-ħamis. Ngħidu bil-qalb, ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsinni, passjoni ta' Kristu sabbarni, o Ġesu ħanejn ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallini qatt ninfiret minnek, mill-għadu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġewwa ħdanek il-qani biex mal-anġlu il-qaddisin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla li tista' kollox inti timlina bil-ferħ, bis-sem li tagħtina fil-ħwejjeġ qaddisa tiegħek, għamil nitolbuk li aħna qatt ma ninfirdu minnek bi Kristu Siedna. Ħanejdu 3 Ave Marijiet ġieħ 3 ijiem lill-ġisem tal-Umtana Marija dan fil-qabar u nofrumek biex il-Mulej iħarisna mit-tentazzjoni għall-lejra u biex meta nħossuha nintebħu li hija tentazzjoni u naħarbuha b'kull mod li nistgħu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalif lid-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-Mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu u l-jum it-tajjeb lilkom ilkoll.